Is-siġillat il-kuntratt tax-xiri tal-proprjetà tas-Soċjetà Filarmonika Santa Marija tal-Mosta b'investiment ta' 360,000 euro mill-Kunsill Malti għall-Arti, is-sede ta' din is-soċjetà mhux ħatibqa' iktar friskju li ttieħed mis-sidien privati minħabba l-liġijiet tal-kera ta' qabel 1995. Il-President tas-soċjetà Chris Grech qal li dan l-investiment se tkompli titkattar il-kultura, speċjalment fil-komunità Mostija. Tal-istess fehma l-Viċi President tas-soċjetà Adrian Muscat. Ifisser ħolma, issir realtà fil-verità, ifisser serħan il-moħħ għalina bħala kumitat li fl-aħħar mill-aħħar nafu u għandna garanzija li nistgħu nibqgħu noperaw propju hawnhekk din is-sede. Sede li fil-verità ta' kuljum jiġu l-alivi tagħna u l-istudenti tagħna jitalmu l-mużika hawnhekk, iż-żgħażagħ tagħna jesprimu t-talenti tagħhom f'ħidmiethom u aħna fil-kollettiv naraw dan bħala investiment kbir fil-wirt kulturali ta' Malta. Iċ-ċermen tat-taqsima fil-Kunsill Malti għall-Arti responsabbli mix-xiri tal-każini, James Pearson, qal li issa telgħu għal 9 il-każini illi nxtraw mill-Gvern u m'għadhomx friskju li jkunu żgumbrati. 3 oħra qegħdin fuq konvenju. L-eżertizzju issa wasal qisu biex jagħlaq fadal il-każin ta' San Gaetano, il-Ħamrun, il-każin ta' Ħasebbuċ u l-każin ta' Ħallija. Dan il-proġett ikun qed iwassal biex flimkien ikun wasalna għal budget għal total ta' 19 miljun investimenti qed insejjaħlu fil-każini tal-Banek ġewwa Malta. Il-Ministru għall-Wirt Nazzjonali jew Imbonniċ qal li l-każini tal-banda għandhom sem importanti fit-trawwim tal-iżvilupp kulturali u l-progress soċjali fil-komunitajiet. Il-Ministru Bonniċ qal li l-każini għandhom ir-rwol fil-progress soċjali fil-komunitajiet minħabba l-attivisti fis-soċjetajiet mużikali jixprunaw l-inizjattivi li jħeġġu l-art, edukazzjoni, l-ambjent u l-kwalità tal-ħajja fil-komunitajiet. U f'okkażjoni separata, l-Awtorità tal-Artijiet u s-Soċjetà Filarmonika Sliema iffirmaw kuntratt li permezz tiegħu iġġedded b'50 sena oħra iċ-ċensa dan il-każin tal-banda. Dal-każin ilu s-sede ta' din is-soċjetà għal bosta snin u kien wasal iż-żmien li t-titolu ta' ċens jiġġedded ħalli din is-soċjetà tkompli b'ħidmietha, kif spjega l-President tas-soċjetà Ġesmond Vella. Għandna kontinwità, stabilità aktar fil-każin tagħna biex inkunu nistgħu wettqu aktar xogħol moħna mistrieħ li aħna għandna il-post li llum il-ġurnata huwa parti minn ħajjitna li nkunu nistgħu aktar ingawdu għal da żmien li ġej. Fl-iffirmar tal-kuntratt, il-Ministru tal-Artijiet Stefan Zrinzo qatt sopparti dan l-impenn tal-Gvern li jkompli jgħin diversi għaqdiet inkluż il-każini tal-Banet. Dr. Zrinzo qatt sopparti qal li dan huwa mezz kif il-Gvern ikompli jkun ta' sostenna l-valur kulturali u soċjali tal-każini tal-banda.